Jien mhux se nimissja l-ħajja tal-palazz, iżda se nħoss in-nuqqas tal-kuntatt man-nies. Stqar dan ir-raġel tal-President ta' Malta, is-Sur Edgar Preca, f'din l-aħħar is-strina tal-familja Preca, hekk kif 4 xhur oħra tiġi fit-tmiem mal-Presidenza ta' Edgar Preca. Ma ħannimissjax il-ħajja tal-palazz, però jekk hemm affarijiet ta' ħannimissja ħafna hija waħda minn din il-kampanja sbieħ li nagħmel tal-Piggy Bank Campaing, iż-żjara tiegħi il-Hospice Movement id-Djar tal-Anzjani, iż-żjara tiegħi f'Londra ma' Mary Louise. Daw affarijiet li ħannimissjom u ħajqgħu f'memorja sabiħa. Jien biss il-bot mill-Istrina, is-Sur Preca appella għall-ġenerozità tal-poplu Malti. Bil-ġenerozita tal-poplu Malti inġabret is-somma sabiħa ta' 6 miljun ewro. Iżda matul din is-sena, il-Malta Community Fund Nefqet Seba miljun u 500,000 euro biex tgħin lil dawk fil-bżonn. Bil-Malta Community Fund qiegħda taħseb li s-sena d-dieħla se jkollha bżonn 9 miljun euro sabiex tlaħħaq mat-talbiet ta' għajnuna. Is-Sur Preca qal li l-Malta Community Fund ta' kull xahar tonfoq 800,000 euro fuq kimoterapija speċjalizzata. L-ispejjeż huma enormi, però il-qalb tal-Maltin demmem kienet warajna, ma rridx ninsema negattiv ta' jiġifieri għad ikun ammont sostanzjali ta' suċċess. Però hemm prezz soli xi tħallas għalih, meta jiġik pazjent u tittonfoq 250,000 fuq pazjent wieħed mhix ċajta. Ikollna request ta' 40,000 ġieli għal cycle wieħed ta' kimoterapija, qed nitkellmu fuq l kbar. U dan kollu biss nistgħu nagħmluh bl-għajnuna u l-ġenerozità u l-qalb kbira tal-Maltin. Il-ġimgħa filgħodu s-Sur Preca żar il-proċess tal-għadd tal-muniti kollha li nġabru tul il-kampanja Bank Campaing għall-Istrina. U għaltaqa' ma' grupp ta' impjegati u volontira li bdew jgħoddu mijiet ta' eluf ta' muniti li nġabru minn madwar 2000 Piggy Bank li tqasmu fl-iskel kollha ta' Malta u għawdex. Ma nafx kemm iżgurex għadu għad isillat. Però l-indikazzjoni tidru li jaf ikonna sorpriża sabiħa din is-sena. Is-somma li nġabret mill-15-il sena konsekuttiva tal-kampanja Piggy Bank se titħabbar fl-Istrina nhar l-Erbgħa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.